Il-ħadd it-tajjeb. Illum 30 ta' Ottubru, il-31 ħadd ta' żmien matul is-sena, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, fl-okkażjoni tal-wirja tal-vestwarji pontifiċji tal-Papa Piju V. Jikkonċelebraw il-membri tal-Kapitlu Metropolitan li jagħtu servizz fil-Konkatedral.
Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-paċi magħkom. Nirringrazzja ħafna l-Onorevoli Ministru Bonnici lill-Spettabli Sindku tal-Belt Valletta, lill-Eċċellenza tiegħu l-Ambaxxatur ta' Malta għas-Santa Sede, lill-personalitajiet distinti li llum inġabru magħna f'din l-Ewkaristija speċjali. L-ewnet qegħdin infakru l-konsagrazzjoni ta' din il-Knisja. Il-Konkatidrali dak iż-żmien kien il-Knisja konventwali tal-Ordni ta' San Ġwan ġie konsagrat fl-20 ta' Frar 1578. U f'kull knisja fl-aħħar ħadd ta' Ottubru issir din it-tifkira. Aħna qegħdin nagħmlu din il-ħaġa li anke issir f'diversi parroċċi fejn il-Knisja hija knisja konsagrata, jew issir fil-ġurnata tagħha fil-każ ta' San Ġwan fl-20 ta' Frar jew inkella fl-aħħar ħadd ta' Ottubru bħalma qegħdin nagħmlu llum. Imma inġbarna hawnhekk ukoll biex nirringrazzjaw il-Alla talli fostna għandna relikwi eżiż ta' Papa kbir, Papa Qaddis, San Piju V, li insista ħafna mal-kavallieri biex jibqgħu hawnhekk wara l-assedju il-kbir, kiteb ittra lill-Gran Mastru Lavallette fl-1566 jitolbu li Malta ma jħalluhiex weħeda. U allura hemmhekk mbagħad beda l-proġett biex jibnu belt fortifikata. Huwa l-bidu tal-Belt Valletta. L-Papa mhux biss kiteb ittra imma ħallas ukoll minn butu, bat l-aqwa periti li kellu biex jiddisinjaw il-Belt Valletta, l-Apparelli per eżempju, u għallek huwa magħruf u meqjum bħala benefattur kbir tal-Belt Valletta u ta' Malta. Is-Santa Sede bl-interessament tal-Eċċellenza tiegħu l-Ambaxxatur Zammit ikkonċediet din ir-relikwa importanti, il-ħwejjeġ li bihom tkeffen il-Papa San Piju V meta miet fl-1572. Huwa l-Papa li xerret, Papa Dominikan li xerret ħafna devozzjoni lejn ir-Rożarju wara r-rebħa tal-insara fuq l-Ottomani fil-Battalja tal-Lepanto. U f'dan il-konkatidral ovvjament tajjeb li niftakru f'dan il-Papa Qaddis. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' San Piju V, aħna nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqa' l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u bil-ħallej dmirjieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewwiet, u paċi flat lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħid nubiet tad-dinja ħennanina. Inti tneħħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina.
Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla int ta' kull sena tfakkarna fil-jum tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju qaddis tiegħek. Isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u għatina li hawnhekk naqduk dejjem b'qalb safja u niksbu fidwa sħiħa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Before we listen to the word of God, a welcome to our English-speaking guests from abroad. Welcome to this feast of the consecration of the temple, the Church of St. John. L-ewwel qari. Int ħenna l-kulħadd għax tħobb il-ħlejjaq kollha. Qari mill-Ktieb tal-Irf. Mulej, quddiemek id-dinja kollha qisha traba fil-miżien, jew qatra nida tal-għodwa li tinżel fuq l-art. Iżda int tħenna l-kulħadd għax tista' kollox. Int tagħlaq għajnejk għal dnubiet il-bnedmin biex huma jintmu. Għax int tħobb il-ħlejjaq kollha. U xejn ma tistmel minn kull ma milt. Li kien hemm xi ħaġa li stajt toboda, int ma kontx tagħmilha. Kif se teqpa xi ħaġa fid-dinja kieku int ma rittix? Jew kif se iżżomm kieku int ma sejjaħtilix? Imma int osit li tħobb kull ma jgħix, li l-kulħadd tagħder għax kollox huwa tiegħek, għax f'kulħadd hemm nifsek bla ma qatt jintemm. Għalhekk int twiddeb bil-ftit il-ftit lil dawk li jonqsu, twissihom u tfakkarhom fejn dimbu biex jerġgħu lura mill-ħażen tagħhom u fik, mulej, iqiegħdu t-tama tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj lill-Alla. Salm responserjali. Mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien, ismek għal dejjem ta' dejjem. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan, u nbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irid inbirkek u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Ngħidu flimkien, mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Ngħidu flimkien, mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kull ma milt irrodlok ħajr mulej, iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Ngħidu flimkien, mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. Ta' kelmtu l-mulej fil-weddiet tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li għamel. Iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa'. Iqajjem il-kull min hu mitluq. Ngħidu flimkien, mulej, inbirek ismek għal dejjem ta' dejjem. L-isem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun glorifikat fikom u intom fih. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Tessalonikin. Ħuti, aħna dejjem nitolbu għalikom li Alla tagħna jagħmlilkom denji tas-sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu isseħħ rrieda tajba tagħkom għal ġid u għal ħidma tal-fidi tagħkom. U hekk l-isem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun glorifikat fikom u intom fih, skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-mulej Ġesu Kristu. Ħuti, għal dak li għandu x'jaqsam mal-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu u l-ġema tagħna biex ninaqdu miegħu, nitolbukom biex ma toqgħodux tħawdu raskom malaj u tinħasdu bħalli kieku il-miġja ta' jum il-mulej orbot. U la jekk tkunu mnebħin mill-Ispirtu u lanqas jekk tisimgħu xi kelma jew taqraw xi ittra ta' parsi minn għandna.
Il-kelma tal-mulej. Alla ekħab lid-dinja li tal il-libnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' siġra ta' tin selvaġġ għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu Zakkew Isa inżel minn hemm għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej ara mulej nofs ġidi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarraqt b'xi ħadd irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej, tifħir bit-talim tal-Evanġelju li tnatfu minn pluralità. Ġeriko hija belt li nsibuha kemm il-darba fir-rakkonti tal-Vanġelu kemm minħabba żjajjar li għamel Ġesu imma anke f'xi storja li jirrakkonta Ġesu bħall-istorja tas-Samaritan it-tajjeb. Ġeriko huwa post importanti ħafna għaliex hija waħda mill-iżjed bliet antiki fl-istorja tal-umanità u hija wkoll il-belt l-iżjed mibnija fil-baxx taħt il-livell tal-baħar.
Jekk il-belt Valletta hija fuq il-livell tal-baħar, Ġeriko hija ħafna iżjed taħt għaliex propju fondoq li wassal lejn il-baħar il-mejjed, l-iżjed post profond tad-dinja. U kienet importanti għaliex minħabba ejjun naturali ta' il-Maġiri kienet magħrufa għall-palm għall-oasi. U minn dejjem allura kienet tattira is-settlements tan-nies li ltaqgħu hemmhekk u bdew jgħixu hemmhekk. Ġeriko fl-istess ħin tfisser l-istorja tal-umanità post profond li fih jinżel bin il-bniedem u jfittex lil kull wieħed u waħda minna. Kemm għażiża l-kelma li jgħidilna Ġesu. Bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lil mitluf. Ġie jfittixni, ġie jfittxek. Ġie jfittex lil kull wieħed u waħda minna u lest jinżel sal-iżjed post profond biex isibna. B'xi mod Ġeriko mhux biss allura tfisser l-istorja tagħna, imma wkoll ir-rieda ta' bin il-bniedem ta' Ġesu li jasal kull imkien, anke meta aħna naħsbu li missejna l-qiegħ. Nistgħu ngħidu li Ġeriko huwa proprju din il-belt fejn l-umanità u l-istorja tagħha misset il-qiegħ, imma fl-istess ħin hija wkoll il-post tal-mistrieħ, il-post fejn l-imrieħel jitrejqu l-umanità issib ċiviltà antika. U Ġesu ifittex raġel qasir. Jiena nista' nifhem għaliex Zakkew ma setax jara ħafna minħabba l-folol. Ma nafx jekk kienx kapaċi nagħmel bħalu nitla ma' siġra ta' tin selvaġġ, għax naħseb ta' qabija s-siġra ta' tin selvaġġ, ħabba l-pis. Imma hekk għamel Zakkew, ipprova jara lil Ġesu. Xtaq li l-ħarsa tiegħu tilmaħ u tiltaqa' mal-ħarsa ta' Ġesu. Imma ma kienx waħdu, kien hemm xi ħadd ieħor qed ifittex. U dan kien Ġesu. Kif jasal ħdejn is-siġra tat-tin selvaġġ, Ġesu jieqaf u jħares il-fuq. Għax hu ġie jfittex ukoll. Ma kienx biss Zakkew interessat li jiltaqa' ma' Ġesu, imma anke Ġesu kien interessat jiltaqa' ma' Zakkew. Zakkew li kien bniedem għani imma mhux popolari ħafna għax kien il-kap ta' dawk li jiġbru it-taxxa. Naf li dan huwa xogħol importanti, imma nifhmu wkoll li aħna meta nirċievu l-kont tat-taxxa ma nagħmlux parti. U din hija antika ħafna din ir-reazzjoni, tistgħu timmaġinaw min kien idur dar jakkompanjat bis-soldati Romani jitlob il-ħaġar, il-ħaraġ, kemm kien popolari, il-pubblikan. U Zakkew kien il-kap tagħhom. Il-kap li meta jiltaqa' ma' Ġesu jkollu konverżjoni tas-sew. Nisemmu ir-reazzjoni tiegħu. Ara mulej nofs ġidi se nagħtih lill-foqra. Fil-laqgħa tiegħu ma' Ġesu Zakkew jifhem li nagħna tiegħu hija responsabilità. L-għana tiegħu jista' jagħmel bih li jrid. Imma meta jiltaqa' ma' Ġesu Zakkew jifhem li dak li għandu isir iżjed bnin ikollu toma tajba tas-sew jekk jaqsmu ma' ħaddieħor ma' min għandu bżonn. Imma jkompli wkoll ma jħares biss lejn il-futur Zakkew, jaħares ukoll lejn il-passat tiegħu. Jekk jien qarraqt b'xi ħadd, inrodlu għal 4 darbiet iżjed. Zakkew jallimna mhux biss
kemm importanti li trott dak li ħadd meta ma kienx tiegħek, imma li tkun ġenerus ukoll, li tmur lil hemm mill-eżiġenza tal-ġustizzja. Din hija kelma ta' min jixtarra u jifhimha sew. U dan il-Vanġelu li huwa assenjat propju illum il-31 ħatta matul is-sena joqgħod tant tajjeb waqt li niċċelebraw il-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju, ta' din il-Knisja għażiża ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, għal dik il-kelma għażiża ta' Ġesu. Illum f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Tantu hekk li din il-kelma ta' Ġesu il-Knisja tirrepetija kull meta issir il-konsagrazzjoni ta' Knisja jew nkella infakru il-konsagrazzjoni tad-dar ta' Alla. Illum f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. U s-salvazzjoni mhijiex lista ta' kmandamenti, s-salvazzjoni mhijiex elenku jew xi ktieb, is-salvazzjoni hija Ġesu. Ismu stess ifisser Alla Salvatur, Alla isalva. Meta Ġesu jidħol fid-dar ta' Zakkew, hija salvazzjoni li daħlet fid-dar ta' Zakkew. Huwa magħżul minn fost tant abitanti ta' din il-belt kbira ta' Ġeriko għaliex huwa l-inqas wieħed, forsi l-iżjed wieħed iddisprezzat minħabba x-xogħol tiegħu, minħabba l-passat tiegħu. U Alla magħmul bniedem jażel lilu u jidħol fid-dar tiegħu u jgħid illum din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Għaliex dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham. Biex tkun bin Abraham, biex tkun parti mill-poplu tal-Alla, mhux li tkun perfett jew mingħajr dnub, imma li tilqa lil Ġesu is-Salvatur id-dar tiegħek. Li tgħidlu ejja għod, ejja uqodu, ejja uqod. Aħna ħafna drabi ngħiduha u ngħidu nispera ma jaċċettajiex din, ma ngħidu ejja uqodu ta' ejja uqodu, mhux hekk ngħidu l-xulxin aħna. Ejja uqodu, korteżija. Ma x'iridu nfissru verament meta l-xulxin ngħidu ejja uqod, ejja uqodu. Inti milquh, ejja uqod. Aħna jkollna bżonna nagħmlu l-Ġesu. U tajdu li kif, fejn, meta. Dak kollu li għamiltu mal-iżgħar fost ħuti, għamiltuh miegħi. Nilqgħu l-xulxin u nisemgħu leħen il-Ġesu jgħidilna illum f'din id-dar daħlet is-salvazzjoni. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier
u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Bl-interċessjoni ta' San Piju ħamsa ejjew nitolbu lil mulej jagħtina l-grazzja li aħna nilqgħuh fil-qalb tagħna bħala s-Salvatur, it-tabib tar-ruħ tagħna, il-mulej. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Sittna Marija taħt it-titlu tar-Rożarju ejjew nitolbu għall-familji kollha tagħna biex id-djar tagħna jkunu kenn, mistrieħ, faraġġ u għajnuna. Nitolbu. Bl-interċessjoni tal-qaddisin kollha nitolbu li aħna ma naqtgħu qatt minn dnubietna u d-djufijiet tagħna, imma niggranfaw mal-ħniena u l-maħfra tal-mulej. Nitolbu. Nitolbuk għal dawk li jħossuhom imwarbin u mbedin minħabba l-atteġġjamenti tagħna biex huma jħossuhom mill-qwajn u parti mill-familja ta' Ġesu. Nitolbu. Ejjew insellmu lil Madonna aħna u naslu fit-tmiem ta' dan ix-xahar tal-Madonna tar-Rożarju. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Amen.
Tesqin il-masurin biex jagħtu kol faħrija lil dak li għammar fik. Ħalli sit il-ħalil. Jerusalem, terrejn il-mimotin, biex joffru sagrifiċju ta' dak li sallab fik, fettej re ta' rejiet. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għatti filu glorja ta' ismu għatti ġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna u nfakru llum li fih oġbok timla din id-dar tiegħek bil-glorja u l-qdusija, nitolbuk tagħmel li aħna stess inkunu offerta li dejjem toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Intajtna nibnulek dar li tidher fejn qatt ma tieqa fix-xerret il-grazzi fuq il-familja tiegħek fil-mixja tagħha lejk. U b'mod tal-aġeb f'din id-dar tagħtina ħjiel tax-xirka qaddisa tiegħek magħna li sseħħ bik f'dan il-post ikkonsagrat għalik. Għax hawn inti tibni t-tempju tiegħek li hu aħna u tagħmel lill-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha tikber u tinbena f'ġisem il-mulej. Sa ma narawha mitmuma fis-sliem bħala l-belt il-qaddisa Ġerusalem tas-sema. Għalhekk flimkien mal-kotra tal-tajja qaddisa ninġabru fit-tempju glorjus tiegħek biex infaħruk, u nberkuk, insebħuk u ntennulek.
Għaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn raj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli ma' San Ġwan Battista u l-qaddisin kollha, mod speċjali San Piju Ħamsa, li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salva, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Nħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
Magħruf talla, dan li neħidnu bit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Nitolbu. Għati mulej li l-poplu għaddis tijek il-frott u lena
tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spiritwali tal-qima li joffrilek bis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum. Bi Kristu Sidna. Amen. Alla sit is-sema u l-art li ġabarkom hawn illum fit-tifkira tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju ikattar fuqkom il-barka tiegħu. Amen. U li fi bnurit jiġbor ġema waħda li l-uliet li kienu xterdu jagħmilkom tempju tiegħu u amara tal-Ispirtu Santu. Amen. Teħilsu minn dnubietkom biex Alla jammar fikom u tiksbu l-wirt tal-għena ta' dejjem flimkien mal-qaddisin kollha fis-sema. Amen. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil-Alla. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fl-okkażjoni tal-wirja tal-vestwarji tal-Papa Piju V li kien benefattur kbir tal-Belt Valletta u promotur tat-Talba ta' Rożarju. Dawn il-vestwarji pontifiċi nġabu Malta biex ifakru l-450 sena anniversarju minn mewtu u se jkunu għal-wirji fil-Konkatedral ta' San Ġwan sa' 13 ta' Novembru 2022. Grazzi tal-li naqattu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-komplament tal-ħadd it-tajjeb.